Martha Agius hija tfajla mill-Birgu li ftit xurilu lestiet l-istudji tagħha mill-Iskola Sekondarja tal-Verdala. Iżda minkejja l-età żgħira ta' 16-il sena, din għadha kemm ippubblikat Ktieb Bil-Poeżiji. Martha bdiet l-avventura letterarja tagħha minn meta kellha 14-il sena. Hija bdiet tikteb il-poeżiji bl-Ingliż u bl-għajnuna tal-għalliema tagħha irnexxielha tiżviluppa dan it-talent. ħafna għajnuni biex nażel l-aħjar poeżiji, nirranġhom, anke bdittejni teacher oħra tal-Ingliż u bdittejni biex ninkomplu ntejbuhom. Is-surmast tal-iskola fejn kienet tattendi Martha Agius spjega News kif wara li l-iskola saret taf b'dan it-talent ta' waħda mill-istudenti tagħha mill-ewwel fittex sabiex jikkolabora mal-Kunsill Lokali tal-Birgu fejn tgħix din it-tfajla. Fil-fatt kienet avviċinatna għall-għalliema ta' Martha u fejn qaltilna li l-istudenta qed tipproduċi poeżiji ta' kwalità. Hekk ġitna l-idea anke fil-Kunsill tal-Iskola illi hekk ngħinu lil din l-istudenta anke tippubblika x-xogħlijiet tagħha. Nħossuha illi hija ta' importanza illi nippromovu it-talent illi jkollna fl-iskola. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Birgu John Boxall saħaq kif Martha Agius hija parti minn kullana ta' kittieba mill-Birgu. Hawn huma żgħażagħ tal-lokalità, hawn huma dawk iż-żgħażagħ li minnaw u ftit żmien ilu konna qegħdin iwarbu u jalla il-Kunsill Lokali tal-Birgu flimkien miegħi nawguraw li konna aktar żgħażagħ bħal din it-tfajla li jippromovu l-ħiliet tagħhom għax se jsibu lill-Kunsill Lokali tal-Birgu mingħajr dubju warahom biex jippubblikaw dak li jkollhom magħhom. Martha temmet tgħid kif dan il-ktieb huwa biss il-bidu tal-istorja tagħha u appellat sabiex żgħażagħ oħra ma jibżgħux jaħdmu għal passjonijiet tagħhom. Qatt ma kont nemmen li ta' żgħira nista' jirnexxieli nippubblika ktieb, ġifieri naħseb qatt m'għandhom jaqtaw qalbhom minn xi ħaġa kbira hekk.